Sal-ħamis filgħodu, il-Pulizija kienu għadhom ma kellmux lill-eks Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna li llum huwa Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Ta' minkejja li fil-PAC u ġie akkużat li gideb taħt ġurament quddiem l-inkjesta pubblika. Dan ikkonfermah Scicluna nnifsu meta kien mistoqsi minn Net News dwar il-fatt li waqt seduta tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi l-eks Chief of Staff Kastilja Keith Schembri gideb lil Edward Scicluna meta hu kien għamel referenza l-eżistenza ta' Kitchen Cabinet. Dan apparti li Scicluna fil-kummenti li tagħna baqa' jinsisti li hu ma kienx involut fil-għażla tal-Electrogas. Inta tiġi akkużati li gdib taħt ġurament. Il-Pulizija kellmuk x'tikkummenta dwar? Le. Jiena naħseb, issa mill-li qrajt fil-gazzetti jiena ġifieri, illi dal qed jgħidu li wieħed qed jgħid ħaġa waħda oħra mhix hemm. Hemm raġuni li jiena fissirt meta mort quddiem il-PAC fid-dettall. Meta tawni il-presentation qabel l-elezzjoni, ġifieri jekk xi ħadd irid jgħid isma' kien involut għax ra l-preżentazzjoni mela le. Rajt il-prezentazzjoni. Però jiena li għadt lill-PAC huwa li ma kontx involut, mhux jiena, il-Ministeru kollu ma kienx involut fl-għażla ta' minħa il-rebaħ il-bid tal-power plant. Il-Professur Scicluna stqarr li huwa kien biss involut floti tal-garanzija bankarja lil dan il-konsorzju. Meta ma ġejna l-garanzija, of course li tħallna, għal-ħars ma jidħolx il-Ministeru biex jagħti l-garanzija, ġifieri meta il-Kabinet qabbadna li nagħtu din il-garanzija, aħna kellna nidħlu fil-kontratti kollha. Minkejja li Keith Schembri ċaħat għal kollox l-eżistenza ta' Kitchen Cabinet fi żmien Joseph Muscat, Edward Scicluna baqa' jinsisti li kien hemm kabinet fih dan l-istess kabinet Laburista fil-waqt li dwar il-Power Station farfar kollox fuq l-eks Ministru tal-Enerġija u star candidate tal-Labor Konrad Mizzi. L-expression of interest, l-evaluation, il-due diligence, kollox fidejn il-Ministeru li jaqa' taħt l-enerġija. Ma tibqa' sostni li kien hemm Kitchen Cabinet jiġifieri dak iż-żmien. Isma' dik Kitchen Cabinet m'hemmx hija ħaġa neutrali. Kull gvern, inkluż l-Amerika, anke l-White House, kull gvern għandu ikun hemm grupp ta' advisors lill-President, lill-Prim Ministru skont il-pajjiż illi hu joqgħod ħafna fuqhom u jieħu pariri ta' mal-Ministru ovvja bħala uffiċjali dejjem irid. Jiena involut fil-budget kif jista' jkun ma nkunx involut f'affarijiet kbar. Però fuq pariri u dan l-affarijiet ikun hemm a small group. U jiena għadd meta saqsini l-imħallef għadt li ħina ma kontx daqshekk qrib illi kont parti minn dak. Ma kont Kitchen Cabinet. Ma kont il-Ministru u mbagħad tal-għażla ġifieri ma ħax il-pariri tiegħek il-Gvern. Le. Ma ġejt mistoqsi. Ġifieri id-deċiżjoni li nmorru għall-enerġija ttieħdet mill-Kabinet, però mbagħad l-għażla il-metodoloġija u l-proċess kien fidejn il-Ministeru tal-Enerġija. U fil-waqt li insista li Joseph Muscat kellu persuni qrib tiegħu li kienu jagħtuh il-pariri l barra mill-Kabinet tal-Ministri, inkluż konsulenti bħalma kien Robert Abela, Edward Scicluna irrepeta għal darb'oħra illi l-għażla aħħarija brabta ma' Electrogas ma kienitx fideh. Of course li konna involuti, però u spjegajt kif konna involuti, però mhux mill-bidu minn mindu saret l-għażla. Intant, matul il-jum tal-erba' il-Partit Nazzjonalista appella lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafa sabiex minnu fih tinfetaħ investigazzjoni brabta ma' dak li qal Keith Schembri fil-PAC, ċoe illi Edward Scicluna kif ukoll l-eks-deputat kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta gidbu taħt ġurament waqt ix-xhieda tagħhom fl-inkjesta pubblika illi kienet investigat il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.